Fl-okkażjoni ta' Jum l-Om, illum ġejna hawnhekk biex nieħdu l-kummenti ta' uħud minn dawk preżenti hawnhekk biswit iċ-ċimiterju ta' l-Addolorata. Staqsejnihom xi tfisser għalihom din l-okkażjoni li ommhom m'għadix magħhom. L-om ma tista' tinsieqat dal dak li tkollu tkun għamlet għalik u waħda li tkun ġabitek fid-dinja, dbatija li biex ġabitek u. Tirringrazzja dak kollu li tkun għamlet miegħek l-om mhux matul ħajjita. Tibqa' tiftakara wara mewta. M'hemmx kelma oħra mħabba. Ma jaħsibx fuqhom min tittaħseb veru? Ma ninsewx xi jkienu għamlu għalina. Ommietna hija xi ħaġa li ma jibdililek ħadd. Darba jkollok ħeġġib li ħafna memori, niftakar fommi kuljum, però din hija ġurnata li nħossni ħafna viċin tagħha. Għal-mama tiegħi pereżempju llum ġiet hawnhekk biex issellem il-mama tagħha wkoll. L-om hija l-ħajja, l-om hija kollox. Għal dawk l-ommijiet illi jirrispettaw lill-uliedhom u l-uliedhom jirrispettawha. L-om hija dik il-mara illi no matter what ħatkun hemm. L-appell tiegħi huwa li nnożżu l dawk in-nies illi nħobbu, speċjalment l-omna u l-missierna. And no matter what, you love them unconditionally.